Nilqawkom għal podcast ieħor tas-Satar Temi Kbar Mażżar. Illum għandna grupp sejjaħtilkom set ta' tfal. Għandna grupp ta' tfal ġodda ġejjin minn skola differenti mill-iskola ta' St. Joseph u xiek ta' Slima Junior School. Mela l-ewwel nett għandna magħna lil Mikela, hello, lil Aleja, lil Julia u lil Elisa, all right? Julia bil-GI, importanti x'qalti li qabel GI spellitin. Mela, kif intom, all right? Iva. Happy li ġejtu għawek. Iva. Tajjeb. Dwar xi nitkellmu llum. Ġustizzja. Ġustizzja. Jien jisimni Aleja Mallija, għandi 11 sena. Jien jisimni Julia. Jina jisimni Elisa Llul, għandi 11 sena. Jina Mikela Refalo. Jina ġejt mill-St. Joseph Junior School, skola primarja u sekundarja. U nattendi skola St. Joseph Junior School Slima. Għandi 11 sena. Mill-St. Joseph Junior School Slima. Il-passatempi tiegħi huwa l-sports, l-atletika. Nippratika l-awm kompeti, immur ħafna, jogħġobni, nixtieq nsir coach tal-awm la nikber. Il-passatempi favoriti tiegħi huma isfin u nħobb impinġi ħafna wkoll. Il-passatempi favoriti tiegħi huma l-arti, is-sfin u l-ġimnastika. U s-suġġetti favoriti tiegħi huma il-Malti u l-Physical Education. Is-suġġetti favoriti tiegħi huma x-xjenza u l-Malti. Is-suġġett favoriti tiegħi huwa x-xjenza għax inħobb l-iktar il-biology għax inħobb niskopri il-ġisem tal-bniedem. Is-suġġetti favoriti tiegħi huma l-arti u l-mużika u anke ġieli il-Physical Education. U ġejtaw biex nippreżenta podcast mal-erba' ħbieb tiegħi. Ħalli nitkellmu fuq il-ġustizzja. U ġejt hawnhekk biex ikolli esperjenza li nintaqa' ma' nies li produċu is-satar u biex nesprimi ruħi fuq il-ġustizzja. Jiena attendejt hawnhekk biex nieħu din l-esperjenza, nipparteċipa u niddiskutu dwar il-ġustizzja wkoll. Ġejta biex niddiskuti dwar il-ġustizzja u biex ikolli esperjenza ta' podcast. Għax ħadd irid isir avukat. Inti vera u inti wkoll tal-ġnub u intom. Jien nixtieq insir għallima tal-isport sa nikber. U jiena nixtieq insir psikologa. Il-laħwa, mela għanna naqata diskussjoni interessanti l-lum. Mela, l-ewel net, għal nibdewx bil-kelma tqila ġustizzja, xi tfisser imma li tkun ġust? Għat jista' jitkellem. Tkaxa fejta l-subajkom hawnhekk. Xi tfisser li tkun ġust? Forsi ikollok dak ir-raġun l-aktar jisu tipo ta' ti eżempju għal forsi għal xi ħadd ieħor l-aktar. Li tinduna x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin, li taraf dak li bejnu tajjeb u bejnu ħażin. Kont ikollu forsi l-istess opportunità? Iva, li tkun ġust ma' kulħadd iġver tagħtihom kollha l-istess opportunità, pereżempju. Li tkun ġust ija, inti semmejt tara fit-tajjeb mill-ħażin, eċetera, eċetera. Li tkun ġust, inti tkun kapaċi iktar tkun, aħna bl-Ingliż użaw il-kelma fair. Tkun fair, u xek. Eżatt. Ġifieri jekk tażel lil xi ħadd, titratta lil kulħadd l-istess, proset. Mhux minnu senjur titratta Kollok differenti. dawk ir-rights għal ħadd ieħor. Eżatt. Id-drittijiet, proset. Għalfejn l-affarijiet għandhom isiru b'mod ġust, fl-opinjoni tagħkom? Għandhom isiru b'mod ġust, għax jekk ma jsirux b'mod ġust, kulħadd jibda id-dinja issir isa ġungla. Kulħadd jagħmel dak li jrid. U ma jkun hemmx u ma
mhux kulħadd ikollu id-drittijiet l-istess u jkun hemm iktar ċans li jkun hemm inniket u min iħossu imdejja. Per eżempju, ikun hemm iktar rassizmu ma min għandu ġilda fit iktar skura. U dik ma tantxija tajba. U ġili jkun hemm forsi xi ċertu regoli li kulħadd għandu bżonn jagħti kasom ħalli ikollna jisna dinja forsi li nistgħu ngħidu tkun aktar ikolla dawk ir-regoli tagħmilha aħjar. Aħjar, eżatt, iktar disciplinata kif qed inti, infatti intu żajt ma tajba ħafna, inkunu nsiru ġungla inkella, u x'ver. Ġieli ta' ġifieri għax. Ġieli għalla volja jkollna l-liġijiet. Xorta. Xorta. Veru. U għanejlek biex kultant ma ngħidx l-annimali jkunu iktar jimxu aħjar minna, ġifieri xi kultant bejnietom. Għax ġifieri qabel kunu xorta kien hawn xi tip ta' sistema, mhux hekk dejjem kien hemm xi tip ta' sistema, ma bdejjem provajna nagħmluha daqri aħjar. Issa, kiko ngħidilkom, taħsbu, min taħseb li jiġi l-iktar, min taħsbu jiġi iktar, xi tafu x'inhi diskriminazzjoni? Diskriminazzjoni biex nispjega forsi għal minn da, diskriminazzjoni meta inti tażel lil xi ħadd flok ieħor, twarrab lil xi grupp ta' nies pereżempju jew hekk. Min taħseb li hu liġi l-iktar diskriminat fl-opinjoni tagħkom? Iktar liġi diskriminat ħafna drabi min ikollu jew ġulda skura, jew ikun iktar fqir mill-ieħor, jew mill-pajjiż differenti. Pajjiż differenti. Forsi reliġjon differenti. Ok, all right, eżatt, dawn huma kollha huma nies li jiġu diskriminati. Għandna nsejħulhom huma il-minoranzi ħafna drabi, ġifieri jkunu ikun hemm inqas minnhom, pereżempju l-iktar li hawn nies fid-dinja huma pereżempju ta' reliġjon kattolika, meta forsi reliġjonijiet oħra jkunu jew l-iktar li hawn nies huma ta' ġilda bajdanija, allura minnu ta' ġilda skur iktar jiġi diskriminat. Mhux veru. Iva. Eżattament, ma jkunu minoranzi ħafna drabi. U x'nistgħu nagħmlu? Kif jista' jkun hemm inqas diskriminazzjoni lejn dawn in-nies? Namlu affarijiet namlu attivitajiet l-iskola biex nagħmlu l-tfal li ħajkunu il-ġenerazzjoni ġdida li ħaġġib id-dinja li ħadġi il-qudiem, eżatt. U nagħmluhom li kulħadd għandu l-istess drittijiet u anka illum il-ġurnata nagħmlu n-nies normali biex jirrispettaw il-kulħadd u nippruvaw naċċettaw il-kulħadd kif inhu. Kif inhu, proset. Għax ħadd mhu perfett. Ekku. U kif għalet Ġulja nagħmlu dawn l-attivitajiet li jistgħu eżempju ngħidu li jkunu assosjati ma' dawn l-affarijiet ħalli jkun hemm aktar awareness għalihom, speċjalment għal dawn in-nies li jkollhom din id-diskriminazzjoni. U nippruvaw indaħluhom aktar, eżempju ngħidu Edha fi klassi. Ejja, eżatti. U tiddu tagħmlu grupp, eżempju, proġett. Għaxek. Kulħadd jipparteċipa. Kulħadd jipparteċipa. Eżatt, iktar edukazzjoni. Barra. Eżatt. Issa nagħżikom mistoqsija daqsxejn diffiċli naħseb jien għax naħseb qasim ma naf inwiġibha. Għalfejn taħsbu li niddiskriminaw? Min jiddiskrimina għanejtek għal biex nitfaħak kull. Naħseb. Per eżempju, ftit tfal kollhom kanalġon differenti. Aħna Maltin forsi ndorin naraw ġilda bajda lura xi naraw wieħed ta' ġilda aktar skura ngħidu da ma jaqbilx jisumana. Ma jaqbilx jisumana. Nies li ma jaqblux li kulħadd l-istess, li kulħadd għandu l-istess drittijiet. Għaliex taħseb imma li ngħidulu li għax ta' ġilda skura m'għandekx l-istess drittijiet. Naħseb hekk għax ħafna nies draw semaw ir-rumors ngħidulhom bl-Ingliż. Semaw pereżempju hemm tifla fil-klassi li qed jgħidu li għamlet ċaġa ħażina. Allura aħna
es namlu enfasi fuqa, niddiskriminaw fuqa. All right. U jista' jkun li mhux vera ta' imma mbagħad nibdew pinpointing. All right. Okay, eżatt, all right. Inti qed tmur fuq xi ħaġa jerġa' eżatt xi ħaġa oħra li huwa mod ieħor kif tiddiskriv. Sfortunatament ħafna nies jibdew jgħidu kif qalet Ġulja kulħadd jibda jisu jagħmel daw ir-rumors u kulħadd jibda jgħid għax dik hekk pointing out fingers u titwarrab forsi. U aħna ma nix nagħmlu daw l-affarijiet għaliex kulħadd għandu l-istess drittijiet li aħna għandna bżonn ukoll li huma wkoll ovvjament għax huma jiġu trattati bħalna. U mill-banda l-oħra, għaliex taħsbu li minnu sinjur, pereżempju, jew famuż huwa mill-lat liħor mhux diskriminat issa, anzi huwa aktar preferut. Eżattament, għalfejn taħsbu. Naħseb hekk għax in-nies jaħsbu li jekk xi ħadd jagħtihom il-flus huma ħajjeħdu l-flus u jgħidu all right u jagħmlu bil-flus. Imma inti xorta trid tkun ġust mal-oħrajn u ejja ngħidu kien hemm wieħed Harry Styles ġi arrestat għax għamel xi ħaġa. All right. In-nies iktar u hemm xi ħadd ieħor. In-nies iktar ħajażlu dak ix-xaħat ieħor milli Harry Styles għax jgħidu forsi jekk niddilja ma' dar raġel jiena ħansir famuż jiena wkoll u nsir sinjur u jkolli ħajja aħjar. Plus li ġieli nies famużi nagħmluhom naqra għall-lattana wkoll. Allura ngħidu le dak daqskemmu ħelu, daqskemmu bravu, daqskemmu popolari u leja naħfru ilu jaddija u hekk. Plus forsi tkun taf naqra iktar nies. Taħsbu li tiġri din il-ħaġa. Naħsbu forsi kieku jiena ma naqbilx magħha għaliex kulħadd għandu bżonn ikun jiġi trattat l-istess. U jekk hux ikun famuż jew jekk hux ikun fqir xorta aħna daw huma nies daw bħalna m'għandniex ngħidu għax dak famuż. Eżatt. Daw bħalna. Ekku, pero ħankun naqra antipatika issa, jekk jiġi xi ħadd u joffrilkom il-flus, pereżempju ħansasilek Mikela ara diretta x'dejt li l-ewwel waħda. Jekk xi ħadd joffrilek il-flus sewwa, mela inti għandek qiegħda ħatażel minn uħati pereżempju u m'intix ċerta fuqhom 100% minn uħati. Wieħed ġi joffrilek il-flus, jgħidlek isma' għamilha għaddija li m'iniex ħati u liħor le. X'ħadd tagħmel f'dik is-sitwazzjoni? Jien naħseb ma naċċettax il-flus għax naħseb li kulħadd irid ikun trattat tajjeb kif għadna kemm insemmu. U jekk ikun hemm xi ħadd li jkun hemm pereżempju xi ħadd li għandu bżonn il-flus mhux aktar minni. Jien naħseb li huwa naħseb tal-flus huwa ġust ma naħseb ta' bla flus mhuwiex ġust. Okay, all right. Però inti eżempju daw it-tnejn ma tafx minn minnhom pereżempju huwa ħati li jagħmel dik ix-ħaġa ħażina, xorta ma tafx. Allura x'tagħmel ma tgħinekx dik il-ħaġa pereżempju li dejta dan il-flus u issa, mela ħaniddeċidi jekk xorta ma nafx minnu ħati anyway. X'tagħmel allura? Jiena kieku nipprova nsaqsi minnu ħati u mhux. Mbagħad prova tiskopri xi fatti mistoqsijiet. Mbagħad niskopri minnu ħati u mhux ħati. U xorta tażel. Eżatt. All right, okay. Poġġejtilkom naqra sitwazzjoni antipatika ovvjament, ma jiġrux veru. Iva. Jiġru dal-affarijiet. Malta taħsbu li jiġru? Iva. Sfortunatament, jiġru wkoll. Aħna f'Malta tafu li min l-entità li tiddeċiedi ħafna drabi. Il-qorti. Eżattament, x'jagħmlu l-qorti? Imorru n-nies biex jiġdu, eżatt, weħlit l-kelma, skużani. Imorru n-nies u jaraw
min għamel l-iktar ħaġa ħażina u ħafna drabi jew jikkorreġuhom jew jibatuhom il-ħabs. Intom taqblu mal-ħabs. Iva, naqbel. Ija. Taqblu mal-ħabs. Għax jikun hemm xi ħadd li jagħmel xi ħaġa ħażina, mhux ħatħallih ovvja ħatħallih il-ħabs għal xi sena sentejn, mhux ħatħallih jkompli mal-ħajja. Biex ngħidu eżempju, ikun għamel xi ħaġa gravi ħażina ħafna, ejja ngħidu. Ejja. Imbagħad dak forsi mill-ħabs jitgħallem li mill-ħabs jisek ma missux jagħmel Okej. Il-ħabs jkun jiservi bħala penitenza li għamlet ħaġa ħażina jisa konsekwenza biex naqra perikolus li tħalli wieħed li jaqtel mal-poplu. Imma taħsbu li hemm xi ħaġa aħjar mill-ħabs kieku ma nafx saqsi. Hemm mod ieħor kif tista' persuna tiġi aħjar, tirriabilita ruħha, ngħidu. Jista' jkun għax hemm ċertu ammont ta' nies li jagħmlu dawn l-affarijiet għax ikunu bid-droga jew xi ħaġa hekk. Allura tista' tibagħthom biex imorru terapija biex inaqsu mid-doża. Prosi, inti jettajt tindirizza l-problema forsi għalfej waslu biex għamlu dak li għamlu. Iktar mill-isma dal-persuna qatel, ħabs, bum, daqsek. Ux veru, te għaliex qatel, hemm xi raġuni nistgħu nirranġaw dik l-ewwel biex forsi ma jerġax jagħmilha jew u xek. Eżatt, għax jekk ħatibatu l-ħabs u jerġa' joħroġ wara ftit u jibqa' bid-droga. Xorta ħajerġa' joqtol. Proset. U kol jista' eżempju ngħidu ikun hemm din it-tipo ta' dar li ngħidu kif qalet ikun hemm dik terapija għaddejja u tieħu ħsiebhom wara kollox ukoll. Eżatt, eżattament. Għandikom xenarju jiena. Ma immaġinaw intom qegħdin fil-klassi u l-għalli ma ġabet ċeħelu biex tqasmu l-kulħadd. Imma ma kellix biżejjed u ddeċidiet li tagħti il-ħelu li tfal li s-soltu ikunu iktar kwieti minn oħrajn. Ddeċidiet li tagħmel hekk. Sewwa tagħhom lilhom u l-oħrajn ħallithom pereżempju xejn. Taħsbu li għamlet sew hekk kif skont għax dawk li għadhom qarbin tista' tagħtihom ftit ħelu, imma dawk li għadu bravi xorta tagħtihom ftit iktar għax ikollhom bżonn il-premju biex għax ikun ħaqhom. Fil-liġi dak li jkun ħaqqu jieħu l-premju u dak li ma jkunx ħaqqu ma jieħu l-kastik. Jieħu l-kastik. Pal-ħajja. Pal-ħajja. Eżatt, x'kun ħadd tgħid Elisa? Lew, taqbel maħħa. Però eżempju di, għana mux dakinhar qed ngħidu is-soltu. Is-soltu dawk ikunu iktar mqarbin minn oħrajn pereżempju. Isma' dawk mqarbin is-soltu ma ħana tildaw. Għandna nimxu fuq hekk. Le. X'jissejjaħ dak tafu x'jissejjaħ? Isom tipo ta' preferenzi. Preferenzi, preġudizzju meta aħna ngħidu xi ħadd niddeċidu li hu hekk għax xi darba għamel hekk pereżempju. Għax veru, eżempju dak imqareb għax darba Max darba. Darba. Tisirx tiex darba. Eżatt. X'jagħmilha kull darba. Eżattament. Ħantikom xenarju ieħor hekk. Immaġna mela kellkom proġett l-iskola u kellu jsir bej grupp ta' 5. 3 minnkom ħadmu ħafna fuqhom, imma 2 oħra m'għamlu xejn. Però l-marki nqasmu ma' kulħadd, bej kulħadd. Ħadtu marka tajba, tajjeb, imma mela intom 2 ħdimtu, intom 2 ma ħdimtux, tajjeb iddeċidejta jien. Jekk ġilitkom na. U ħadtu l-istess marka kollha. X'taħsbu, x'tagħmlu f'di sitwazzjoni? Il-miss għax ngħidilha li jiena u għalejha ħdimna ħafna u Ġulja u Eliza ma ħadmux. Taħtu gżakum. Ngħidilha biex forsi tnaqqas forsi naqal marka għax ma ħadmux. Imma tnaqqas ta' kulħadd imbagħad. Kikun nabżaħħom ovvjament u ngħidilha li eżempju
forsi l-aktar kieku l-aktar forsi jitalmu mill-izbal li jagħmlu u darba oħra toqgħod assa tagħhom u forsi. Ġifier tħallija hekk orrajt issa ġibtu marka tajba toqgħod. Imma l-darba oħra tgħidilha. li parteċipa kulħadd. Eżatt. Mhux tnejn biss. Ma jistax ikun li ikun hemm tnejn jaħdmu u tnejn oħra jiċċassaw. Għax kieku jekk Mela għalfejn ma ħdimtux intom. ikunu ġabu l-istess marka tkun naqa u jekk huma ma ħadmu xejn kieku Mhux veru. Mhux tkun fer. L-allima ngħidilha isma' jiena u tnejn oħra ħdimna għamilna l-proġett kollu u tnejn huma dom jiċċassaw. Allura forsi ndaħlu dis-sistema jisimha log. Bażikament jekk jiena nagħmel xi ħaġa niktibha u ħalli ma t-teacher tara tgħid ara Elisa ħadmet għamlet dik il-ħaġa. U hi tkun taf kif għandha tqassam il-marki ma l-oħra. Proset, di vera sistema tajba, innovattiva, proset, toġobni. Kuħat jikteb xamel x'mamiex u ovvjament mbagħad jista' jkun jikdbu wkoll. Jikbu. Qed naħseb mhux tkun fer ħafna. Xorta mhux dejjem, imma almenu nippruvaw, naħseb sistema tajba li nippruvaw. Proset, idea tajba di ħafna vera. Taħsbu li Malta huwa pajjiż ġust. ħafna drabi iva. Drabi, għax taħsbu intom? Tibu xkultant le. jiddependi. Jiddependi meta. Fuq xiex, fejn taħsbu li forsi mhux dejjem ġust jew Forsi l-aktar meta xi ħadd jikdeb fuq xi forsi l-aktar Għanku, għax għan nidħlu fi xuża, għasru tal-podcast. Eżempju, tajdu, jkun hemm xi ħadd forsi mlaħħaq u jikdeb u ma jkunx hemm konsegwenzi għalija. Tiġri taħsbu Malta, tiġri? Ejja. Tiġri naħsbu. Iva. Xiktar, fejn taħsbu li mhux ġust? Minu l-iktar li forsi jikdeb u jgħaddi għal-ixxa? Jekk jidħol xi wieħed, pereżempju, mhux qed tgħid li vera ta' imma jekk tidħol il-President, jekk Xaħat li mla għandu kariga. Eżatt. Olja. President, Ministru, forsi. Eżatt. Taħsbu li dawk hemm fiktar ċans jgħaddu għal-ixxa? Iva. Taħsbu li jekk pereżempju inti ma nafx, bat suq mingħajr liċenzja, ma nafx, nivvinta. U l-Ministru inqabad suq mingħajr liċenzja. Taħseb li t-tnejn ħadd jieħdu l-istess. Ma naħsibx, naħseb aktar il-Prim Ministru. Għax il-Prim Ministru aktar. Iktar preferi. Eżatt. U aħna ma nadux li xi taru. Kakku maħna u għal naqla għagi. Fjajdu, zaħir, għala ħadej. Ux taħsbu dwar għadi? Naħseb li tista' titranġa ftit għax kulħadd. Għax kulħadd. Huwa jrid iżomma liġi u Ekku. Kulħadd jżomma liġi. U kif nistgħu nirranġawha tgħid xi ħaġa għax ma tantx voċ li tgħid nirranġawha. Min fejn trid tibda? Min irid jibda? Tikun ġusta jinki kullu ħalli mbagħad nagħti eżempju lill-oħrajn. Imma inti l-persuna li lajt il-ċitazzjoni jew il-kastik whatever u l-Ministru le, ġvir inti ma tantx tista' tagħmel, mhux veru, min jista' jagħmel xi ħaġa biex titranġa di. Forsi l-aktar xi idea li kollna eżempju ejja ngħidu min-nies ta' pajjiżna ejja ngħidu jkun hemm din l-online site u kulħadd jikteb fiha forsi jkun hemm x'nistgħu nirranġaw u le. Forsi dik. Orrajt li nagħtu l-opinjoni tagħna lin-nies li inti tajt in-nies jitkellmu. We voice our opinions, our concerns. Proset, bħal meta jagħmlu protesti wkoll. Proset. Inti qed il-Parlament. Mill-Parlament, proset, ifimni. Parlament hija l-ogħla, waħda mill-ogħla istituzzjonijiet. Eżatt. Mhux hekk li għandna f'pajjiżna, ġifieri naħseb jekk titranġa xi ħaġa tibda minn hemmhekk. Minn hemmhekk. Proset. Tajjeb ħafna kont tgħidli xi ħaġa oħra? Leta. Kif jekk per eżempju xi ħadd jikdeb biex eżempju għaddi minn xi eżami, sewwa, u ma jaqabadx.
Taħsbu li huwa ġustek b'dak il-mod? Dik il-persuna li kienet stinkat u studjat għal ħafna żmien u ġi hemm dal-istudent frisk bħal ħassa u jiġi għal xogħol ta' ħaddieħor ma nafx ġusta jiena. Ħabba speċjalment min ħadem. Ġifieri tajt inti min studja. U jekk ma jistudja ħadd u jiddeċidi li kulħadd jgħaddi. Ma tkunx Ma tkunx ġusta. Le ħaġa. Għaliex? Għaliex kulħadd għandu isu biex jitgħallem, għandu kulħadd irid jitgħallem u mit-talim aħna invarjaw f'xogħolna, nitalmu, nikbru. Għax meta. Inkal kulħadd jilħaq avukati u psikologu għallim ix-xejn. U konna dinja nitalmu, konna mit-tfal per eżempju, it-tfal jitalmu minn tfal li ma studjaw xi ma xorta għaddew mill-eżamijiet. Eżatt. U ma li forsi ma jkunux kapaċi li jgħalmu hekk it-tajt speċi. Huma rridu jitalmu li fil-ħajja trid taħdem qabel ma tgawdi. Imma mhux tajb kieku tgawdi biss ma taħdem xejn. Naqra tajjeb. Għax mhux ħadd qalli le, mhux ħadd qalli iwa. Nara. Dependi. Eżempju, ejja. Jgħidu, inti mitnej għandek bżonn għaliex tistriħ fajtek ukoll, Eżatt. mhux dejjem tibqa' fukata fuq studju u ħdim u dana. Imma kieku jekk inti f'ħajtek m'intix se titgħallem u m'intix se tiżviluppa u dana inti mhux ħajkollok dak ħatibqa' fil-lower state. Tibqa l-istess. Jekk huma intelligenti fejn Hija. Okej. kieku tajjeb jekk ikonna nistriħu biss, imma ma jistax ikun fil-ħajja għax trid biex tigradwa biex tilħaq tistudja. biex tilħaq trid tistudja. Ma immaġina, per eżempju, inti għandek ħafna flus, m'għandek bżonn taħdem, sewwa, ġifieri m'għandekx bżonn tistudja biex issir biex ikollok xi professjoni li tqallak il-flus, tista' toqgħod gawdi biss. Ma nsibx ta' għax jista' jkun li darba jispiċċalek il-flus kollu. Le għandek ħafna għandek biljuni. Dik kienet reazzjoni naturali, ħafna. Għandek ħafna flus, tista' tgawdi kemm trid. Naħseb Għaliex taħseb? għaliex inti jekk ħatoqgħod titażżen u m'intix ħatoqgħod taħdem u m'intix ħatoqgħod tisprimi ruħek u turi x'tista' tagħmel it-talent li għandek, dak mhux se tħaddmu u ħadd titilfu kieku. Għax aħna għall-flus biss naħdmu. Le. Kieku naħdmu għall-flus biss, kieku ħadd minnkom ma jgħidli irrid insir avukat, irrid insir prekora, irrid insir għalliema, kieku tgħiduli ma nafx laqwel xi ħaġa naqla l-flus minna. Mhux veru? Intom tridu ssiru dak li tridu ssiru għax jogħġobkom ix-xogħol. Eżatt. Mhux biex taqalaw il-flus minnu. Taqalaw eventually għax bil-fors. La ma nsertajniex kollha miljonari qed nassumi. Però ma żiltux dik il-karriera għalhekk, imma żiltu għax hija xi ħaġa togħġobkom u tħossukom li ħatiħdu gost tagħmluha, mhux veru. Għax il-ħajja jekk tgawdi biss, ħatibqa' tapprezza li tgawdi? Għax ma tkunx taf xi ġifieri ma tgawdix. Ġifieri tkun taf naqra ħażin biex tapprezza tajjeb u vera. Ħażin, fis-sens il-xogħol eżempju. Jekk tmur vaganza kuljum. Għas tibqa' vaganza? Eżatt. Għax ma jkollok Everyday life. Everyday life. Ekku. Eżempju, jiena ma nafx ma nagħmel xejn. Dwejja, imma ġi toqgħod ħin kollu naqżmin sabiħ. Naqżmin naqsajf, speċjalment, ikolkom is-sajf, tiddu gost bih. Ma mbagħad ma timmaġinawx tibqgħu għal-dejjem hekk. Ma naħsebx inti tidħol iskola mbagħad tgħid kan nerġa' nibda. Ħanikkargaw. Sewwa. Jekk xi ħadd pereżempju diġi li nismawha, xi ħadd tagħmel xi ħaġa ħażina. Imma inti tgħid pereżempju u iwa mhux kollha hekk għamlu. Sewwa, pereżempju mela, ma nafx nipprova naħseb kif ħamilkom. Ma jiġi student sewwa u dik li għamel xi ħaġa speċi ħażina. U jgħidek isma' ma kulħadd hekk għamel ta', kulħadd hekk jagħmel ta'.
Jew pereżempju jien naf toħroġ minn ġo one way, qed nivvinta, tidħol ġo one way. Pereżempju, imma isma' dik kulħadd jgħaddi minna di triq ta' mhux billi one way, mhux kulħadd hekk jagħmel. X'taħsbu dwarha di? Ma timxi ma' ħaddieħor, aħjar tmur għal triqtek u isek tifwoka fuq l-imdirezzjoni eżempju li tmur. Imma ħanpoġġilkom naqra aktar antipatika. Mela hemm triq sewwa, u di mhux suppost tgħaddi minn ġo fiha, u bdiet għaddejja karozza wara l-oħra, wara l-oħra, wara l-oħra, wara l-oħra. Għaddejt inti u sibt warden jew pulizija. Sortu dejjem hekk jiġri. U weħħililek. Sortu dejjem hekk jiġri. X'taħsbu issa? Tkun naqra ma tkunx ġusta u xax l-oħrajn xorta għaddu mill. Imma inti għamilt ħażin. Jien xorta għamilt ħażin. Għal-ħaddieħor kien. Ma nafx, imma inti xort għamilt ħażin. Ija. Tikwina, ngħidlu l-korzi uħarm da jgħaddu minn dik it-triq. Allura, kikwina ma Fejli li rajt. Sorry? Tajt għal-fejli li rajt. Imma temmel li m'għandekx teħila. Leħila, għax għamilt ħażin. Imma li għaddejt. Fil-kas nistaqsi jekk kien xriqet u jekk għandux bżon tazza kafe. Nasab ħatuħel ċitazzjoni oħra inti. Tal-li jirrispondejtu. Aj, mumdelu. Imma veru, iġveri dettajt, temmel li inti għandek teħila, imma xorta tagħmel complaint u veru. Isma, vera għandek raġun għamilt ħażin, imma isma l-oħrajn għal-menu uħħilulhom ukoll mela, mhux jien biss. Mhux verux. Konna ħedina. ġbet il-kulħat miegħi. Inkella ħallejni għaddejja. Imma veru għandek raġax, meta tinqabad inti u mhux ħaddieħor kollha għamiltu ħażin, vera għamilt ħażin, imma tiddejjaq nara li ħaddieħor ma wieħedix u mbagħad ukollux. Tal-menu nispiċċaw kollha flimkien bħal tal-proġett ukoll. Issa għanza sikom xaħġa, għax ġini kun għawdaw s-sentenzi jek jina tafu xini tina ta' sentenza l-qorti. Meta inti tejt minnu ħati minn muwix. Issa jek per eżempju xaħat mela li tisraq huwa tajjeb. Le, nafu għam muwix. Issa, jekk hemm xaħat li seraq għax huwa fqir. Mela da seraq biex ikun jista' jikolu u jitma' l-tfal tiegħu per eżempju. Qed nitfaħilkom hekk. X'taħsbu? Kipu intom kelkom mek tazlu kuxħati jew Ibda inti u bat imxieni. Kikwina nalmu, per eżempju, xame ħażin u forsi nejnu biex isib xogħol biex ikun jistaqla flus u nfak jisraq bi flussi kollu jixxi dak li għandu bżonn għal-ħajja. U tweħlu imma per eżempju l-ħabs jew sibu ħati jekk kif. Ma tafx. Ma nafx. Jien naqbel ma' Eliza niprofa nsiblu xogħol biex jitgħallem u jgħid m'għandix għalfejn nisraq issa għax issa għandi xogħol u nista' nitma' l-familja tiegħi. Imma ma kontx inweħlu ta' ħabs għax dan miskin mhux min jeddu għamlu mejjed bil-ġuħ kważi. Imma jekk jisraq ħankun l-avukat ta' xitan, issa nitkellmu fuq l-avukati. Jekk jisraq l-nanna tiegħek. Le, jekk jisraq persuna teħel xi ħaġa. Issa nbidlet is-sitwazzjoni. Jekk tisraq il-xi ħadd jew tisraq ammont ta' flus, jew tisraq xaġa prezzjuża. Titteħel ejja ngħidu Naħseb xi sena ħaf. sentejn ħaf. Ma ta' miskin seraq biex jitma' l-familja tiegħu. Nanna seraq minn tant affarijiet. Għagħaj bdejn nitħol. Għalix l-ewel bizna nanna jgħala. Seraq l-nanna mux li la ta' seraq ġifir l-affarijiet xaġa minn taħħa. Mux seraq li la u kien l-nanna. Illa ma toħtolni. Le, seraq ġifiri ser ila xaħġa. Jow daħli l-għadda. Ejja, għalla għal xsib li għadli. Seraq eżempju l-flus minn għant il-nanna. Il-ħabs. Għax il-liġi għal-kuħat edem. Ġifiri, issa madux miskin, mela għax madux biex jitma l-familja. Sera, allura liġi għal-kuħat, jekin nisra ħana ħela ħabs, allura u sera ma jħelix ħabs. U jiddependi
jiddependi x'sara wkoll, eżempju jekk xi ħaġa prezzjuża kif qalet Ġulja, imbagħad dik xi ħaġa li tiġi diskututa sew li Diskutija. irridu josservaw. Ja allura forsi jagħti lura dak li ħa. Eżatt. Eżatt. Umbat nagħmlu li jsibu xogħol, eċetera. Imma araw kemm mhijiex faċli. Min ikun irid eżempju l-imħalfin, maġistrati, eċetera, li jridu jieħdu daw deċiżjonijiet. Għax inti mhux lakemm da sera ħażin, dan qatel ħażin, tittara kollox. Mela rajtu intom stess kif meta tilkom għax dan irid jitma' lilu l-liedu, le miskin ma waħlux ħabs. Meta tilkom sera il xi ħadd pereżempju li jiġi minnkom ħafda l-każ, malajr qisna bdejna żomm waħda, le rridu ntuħna penitenza imma. Ġifieri tinsewx, ta' tagħmel ħaġa taffet dejjem b'xi ħadd ieħor. Ġifieri billi tagħmel ħaġa dan ma jfissirx għax ħanaħfir għal dawn, jaqbes ieħor imma li ma ħfirtilix, imma li weġġajtni, imma dak li ħadhom il-flus mhux lilek, isma' billi ħfirtlu inti, mhux veru. Ġidaw dejjem ngħidulhom sikkina taqta' minn żewġ naħat ġieli tkun. Tagħmel ħaġa mhux bil-forsi jaf tbagħti ħadd ieħor jaf għax hekk mhux dejjem tiġi tajba. Proset ħafna. Però qabel ma nagħlqu nixtieq nistieden għamana l-Brian Kirkop. Brian Kirkop huwa uffiċjal edukattiv tal-istudji soċjali. Ħajatina naqra l-idejat tiegħu. Brian qed jisma'na kollox xettux mettux. Ħannara x'ħajjed dwar is-serq tan-nanna. Ħajatina naqra l-idejat tiegħu dwar il-ġustizzja. X'taħsbu? Ngħidu li jiġi? Ngħidu li jiġi. Mela, Brian, x'taħseb? Is-serq tan-nanna. Illum rajna ħafna idejat. Ovvjament la insterqet in-nanna ma nistgħux mill-ewwel inwaħlu fil-lupu għal diversi raġunijiet. Il-ġustizzja għandna dak l-idea li l-ewwel għandna innocent until proven guilty. Mela, kulħadd huwa innoċenti sakemm naraw li huwa ħati. B'dan il-mod fis-sistema tal-ġustizzja kulħadd jieħu dak li ħaqqu. Jekk jien sraqt bajro jew sraqt lin-nanna, l-azzjoni għandha tiġi ittekiljata. Jekk instabt ħati, ħajitfawna skont il-gravità tal-każ ħanispiċċa jew il-ħabs jew multa jew hekk. Issa il-ħabs ta' Malta tafu x'issejjaħ? Għandu isem miflu ħabs, hemm isem naq ritwal. Faċilità. Tibda bil-K. Faċilità korrettiva. Il-faċilità korrettiva. Dik tfisser li persuna li daħal il-ħabs ħan ippruvaw, within inverted commas, nikkorreġuh biex jitgħallem kif għandu jġib ruħu ħalli ma jerġax jidħol il-ħabs. Persuna li daħlet il-ħabs għax serqet, għax użat droga u weġġat il-xi ħadd, għax għamlet xi ħaġa ħażina, ovvjament jekk mhux se nikkorreġuha, xi darba jew wara terġa' tirrepetija. Nistgħu naffordjaw li jerġgħu jagħmlu l-istess ħaġa? U għalhekk għandna il-faċilità korrettiva ta' Kordin fejn hemm ħafna nies li jaħdmu biex il-priġunieri li jkun hemm jingħataw l-skills, jingħataw il-knowledge tal-mod li x'kien joħorġu ikunu aħjar milli daħlu. Dik l-ewwel biċċa xogħol. It-tieni, immaġinaw, intom qegħdin year 6. Fil-year 4 għamil xi ħaġa ħażina. Pereżempju, sraqt bajru. Ġejt biex tagħmel l-eżamijiet tal-year 6 u l-miss ħadtik punishment għax fil-year 4 sraqt dik il-bajru. Taħsbu li hija ġusta? Ma tantx. Għadda ħafna żmien. Għadda ħafna żmien. Kienet tista' tabżaħħa kieku tista' tallima dwar di il-ħaġa li serqet l-allima, kieku l-allima tal-raba sena kieku kienet Dak iż-żmien. dak iż-żmien. Ma għadix ħaġa ħażina billi għadda żmien. Xorta Xorta għadha kienet ħaġa ħażina. bħala xi ħaġa ħażina. Imma Imma ma naħsibx li kieku kienet tabżaħħa dik l-allima, għaliex forsi ma tantx tkun imdaħla fiha. u naħseb ukoll għax
mhix ġusta għax inti trid tagħmel każ dak li ġara mhux ilu, għax dak li ġara ilu forsi jista' jkun il-kriminal inverted commas li għamel ħażin. Din jista' jkun indunat li jew induna. Għajderor. Li indunat li għamlet ċaġa ħażina u li trid li diġà Talmet, eżatt, talmet minna. Allura, aħjar you defeat the case dak il-ħin biex ikunu għadhom dak il-ħin, tipo. Friski, eżatt, friski. Tinata il-penitenza dak il-ħin. U għalhekk nitkellmu dwar ġustizzja li għandha tkun fi żmien li hu relattiv fair, mhux ħafna. Importanti nitkellmu dwar drittijiet u dmirijiet. Il-ġustizzja dem biex tirregola dak li tista' tagħmel u dak li ħaddieħor jista' jagħmel favorik jew kontrik. Kulħadd għandu jieħu dak li ħaqqu. U bekk issir vera ġustizzja, mela fil-faċilità korrettiva ta' Kordin hemm persuni li qegħdin kienu bla xogħol u hemm persuni li anka kienu imlaħqin ħafna, għamlu żball u l-ġustizzja, il-simbolu tal-ġustizzja hi mara iżomm miżin u għajnejha magħluqin, mottijin. Għalfejn taħsbu hekk? Edha hekk għax trid ma tistax tara dak għax huwa famuż jew dak għax huwa imlaħħaq jew dak għax huwa fqir u li trid tagħmel kollox bidritt u dak li huwa sura. Ma tistax tajt għax dak imlaħħaq u dan mhuwiex. Għalhekk qiegħda hekk. U ir-regoli huma miktuba. Interessanti li f'Malta għandna ċertu regoli, u mbagħad f'pajjiżi oħra jista' jkun hemm li għandhom regoli differenti. F'ċertu regoli huma l-istess għal ħafna pajjiżi. Mhux għal kollha għax hemm f'ċertu pajjiżi li għandhom regoli mod li immorru kontra il-regoli tagħna wkoll. Importanti li aħna nagħmlu x'nagħmlu dejjem inżommu f'moħħna isma' kieku dik xi ħaġa jagħmlu għalili nieħu pjaċir jew niddejjaq. Mela nippruvaw kemm jista' jkun biex inżommu l-idea ta' ġustizzja nagħmlu lil ħaddieħor dak li nixtiequ li jagħmlu lilna. B'mod ġust, ovvjament, hopefully nieħdu dak kollu li ħaqna, ħalli inkomplu naħdmu biex Michela issir avukata. Għalejja issir psychologist, Julia ssir għallima, u Eliza. U le għallima għandna bżonn għallima. U Eliza issir avukata wkoll. Tam sport u forsi xi suġġetti ieħor, social studies jew hekk. Jista' Għandkom bżonn jaqgħu. Dejjem ikollna bżonn. Dejjem ikollna bżonn. Proset, ħafna tixtiequ żidu xi ħaġa. Naddu messaġġek lil forsi kun hemm xi politiku li jew xi ħadd fil-Parlament li jista' naħseb li fil-Parlament u f'affarijiet politiċi rridu jindaħlu l-vuċi ta' tfal, għax it-tfal ħajkunu il-ġenerazzjoni li jmiss, allura jekk aħna ma ndaħlux il-vuċi tagħna issa, meta nikbru id-dinja tkun mandra. U għana natu dak l-eżempju għalta warajna. Intom eżatt terġaw. Nerġaw nirreproduċu din l-ejjanejdu, dan il-isu tipo ta' Tajjeb li tkunu għamiltu. Mux aħna musta jitkellmu, għazjen musta jitkellmu aktar, ġuri. Eżattament. Tibda, il-differenza tibda dejjem minnek infuskom. Dak huwa l-partit il-ġdid li għadu kemm twaqqaf illum. Nimmaġinakom twaqfu partit ġdid. Mela, grazzi ħafna jiena bħala ringrazzjament ukoll nixtieq ngħaddikom dan il-ktieb ta' Charles Magro, pubblikazzjoni ta'
ta' Satar u kol ta' Fondazzjoni Satar bħala grazzi tal-li ġejtu fuq il-podcast tagħna llum, nispera ħadtu gost, jien ħadd gost ħafna bikom u tallimt ħafna minn għandkom ukoll. Għax vera ħriġtu b'affarijiet, vera żbieħ. U tajbin, nittama li nies jieħdu gost ukoll segwuna u forsi li tfal oħra bħalkom, forsi messaġġ żgħir li għaddejtu llum inkoraġġejtuhom biex jekk hemm xi ħaġa li forsi qed jaraw xi inġustizzja ssir, x'għandhom jagħmlu? Jitkellmu, eżattament, għax ma nkunux aħna li nitkellmu u se jitkellem dak u kien ħallu dejjem f'dej ħadd ieħor u kulħadd taħalli f'dej ħadd ieħor, jispiċċa ma jitkellem. Grazzi ħafna, grazzi Ibrahim ukoll li kont magħna dak huwa l-podcast tal-lum. Grazzi nsellilkom.